San George Preka jikteb, iż-żmien jgħaddi u trid tagħti kont tiegħu lill-Alla. Żmien l-Avvent il-25 ta' Diċembru u żmien il-miliet jgħaddu wkoll u rridu nagħtu kont tagħhom. Kieku kellna nagħtu kont tal-milidijiet kollha li għexna, nagħtu kont ta' ħafna affarijiet. Regali, kartolini, ikel, xorb, festini u xi ftit karità. Dawn ma fihom xejn ħażin għax il-bniedem għandu bżonn li jaqta' ftit mir-rutina u jisib okkażjonijiet sbieħ li jaqdu l-familji, il-ħbieb u l-komunitajiet. Imma Alla jistenna iżjed, imma dan Alla dejjem irid, imma dan Alla qatt mhu kuntent. Alla m'għandux bżonn lilna, aħna għandna bżonn lilu. Għandna bżonn li l-imħabba li rċevejna minn għandu naqsmuha mal-oħrajn, mhux biss bil-kliem, imma wkoll bl-azzjoni. San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu jikteb u liedi ma nħobbux bil-kliem u tpaċ-piċ, imma bl-emil u bis-sewwa. U San Ġagbu fit-tieni ittra tiegħu jikteb x'iswa ħuti li wieħed jgħid li għandu l-fidi imma ma jurihx fl-emil tiegħu. Bħal fil-parabola tas-Samaritan it-tajjeb, din mhux dejjem faċli u f'dinja li qed issir iżjed individwalista u materjalista, din titlob sforzi kbar minn qatt qabel. Fl-istess ħin, Alla mhux xieħ jirrikonoxxi u jfaħħar anke l-ftit li jkun mill-qalb. Għas-Samaritan ma jistax ikun li aħna nilqgħu u nagħmlu dawk il-ġesti ta' karità ma' dawk li huma bħalna, ma' dawk li nifhmu ċ-ċirkostanzi tagħhom jew ma' dawk li nirrelataw magħhom biss. Irridu nestendu jdejna wkoll għal dawk li ma jaqtunix daqshekk u li nħossuhom differenti. Mar-refuġjat li ma nafux eżatt tal ħarab minn pajjiżu, mal-immigrant li ma nafux għal ddeċida li jiġi hawn, mal-fqir li ma nifhmux eżatt kif spiċċa f'dik il-pożizzjoni. Dawn m'għandhomx ikunu kwistjonijiet li ninvestigaw u niġġudikaw fuqhom aħna li għandna nagħmlu aħna diġà nkiteb hekk dwaru fl-Evanġelu skont San Luqa. U ħini int, għax dawn m'għandhomx biex iroddulek pjaċir bi pjaċir, imma jroddulek Alla meta l-ġusti jqumu għall-ħajja.